Il-Maltin għandhom ferm aktar fiduċja fl-ekonomija ta' pajjiżhom u fil-qagħda finanzjarja tal-familji tagħhom meta mqabbla mal-medja tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn stħarriġ tal-Eurobarometru, ikkummissjonat mill-Kummissjoni Ewropea li sar bejn Marzu u April illi għadda u ħadu sehem fih aktar minn 26,000 persuna. Hawnhekk ħareġ kif 75% tal-Maltin iqisu l-ekonomija lokali bħala waħda tajba, meta mqabbel ma' 38% biss fil-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Is-sitwazzjoni fil-pajjiż tal-Unjoni Ewropea hija ferm differenti, hekk kif huma biss 38% illi jemmnu li s-sitwazzjoni ekonomika f'pajjiżhom hija tajba. L-istħarriġ juri wkoll differenza ċara fil-mod kif il-familji qed iħarsu lejn il-finanzi tagħhom. Fil-fatt 89% tal-Maltin qalu li s-sitwazzjoni finanzjarja tal-familja tagħhom hija tajba, filwaqt li fl-Unjoni Ewropea il-medja hija ta' 75%. Dwar il-futur il-Maltin ukoll jidhru aktar ottimisti mill-bqija taċ-ċittadini Ewropej. Hawnhekk ħareġ kif 65% jew 2/3 tal-Maltin u Lawċin qed jgħidu li fit-12-il xahar illi ġejjin is-sitwazzjoni ekonomika ta' pajjiżna se titjieb jew tibqa' l-istess. Ġie inawgurat il-ġnien tal-fajtata bħala parti mir-riġenerazzjoni ta' Whiteline. Dan wara xogħol estensiv li forma parti minn ħidma infrastrutturali usa li għaddejja f'din il-lokalità mill-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi. Issa din iż-żona qed tara spazju aktar modern, sigur u adattat għall-familji, fosthom titjib fiż-żona tal-logħba tfal bl-installazzjoni ta' strutturi ġodda u tinet għaddel, bankijiet u mwejjed ġodda. Sar ukoll refurbishments ta' toilets pubbliċi fil-waqt li nbidlu s-sistemi ta' dawl u railings sabiex tiżdied is-sigurtà u titjieb l-esperjenza ta' dawk li jużaw iż-żona. Il-proġett inkluda wkoll il-bini mill-ġdid tal-passaġġi, tawil ta' siġar u arbuxelli ġodda, l-installazzjoni ta' sistema moderna ta' irrigazzjoni kif ukoll l-installazzjoni ta' rampa ġdida biex persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jaċċessaw iż-żona tal-blat ħdejn il-baħar b'mod aktar faċli u sigur. Barra minn hekk sar xogħol fuq il-parkeġġ fiż-żona ta' fuq tal-ġnien. Il-Ministru responsabbli Chris Bonnet spjega kif dan l-investiment huwa parti minn viżjoni usa għal Whiteline. Art f'Ħalkirkop li kienet għall-bini ġiet trasformata fi spazju ieħor wara xogħol imwettaq minn Project Green. Ġnien il-koppin issa joffri lir-residenti spazju aċċessibbli u sostenibbli fil-komunità. B'investiment ta' aktar minn €900,000 saru diversi interventi biex dan is-sit jinbidel fi ġnien pubbliku. L-ispazju jinkludi viewing platform, modijiet magħmula minn materjali riċiklabbli, żoni għal xejjex aromatiċi kif ukoll strutturi li jippromuovu l-polinizzazzjoni u l-biodiversità, fosthom insect hotel u anke logħba tfal. F'dan il-proġett fuq spazju li kopri 1600 metru kwadru f'żona urbana tal-lokalità tħawlu 55 siġra matura, flimkien ma' pjanti u siġar indiġeni, bilan li tissaħħaħ l-ekosistema lokali. Il-ġnien jinkludi sistema ta' irrigazzjoni awtomatika li taħdem permezz ta' ġibjun ta' 110 metru kubu li sar apposta biex jiġi żgurat użu aktar effiċjenti tal-ilma. L-element ta' sostenibilità ġie msaħħaħ ukoll permezz ta' sistemi tal-elettriku li jaħdmu bl-enerġija solari. Il-ġnien ġie inawgurat mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli flimkien mas-Sindku ta' Ħalkirkop Matthew Aġus Sammit fil-preżenza tat-tim ta' Project Green u rappreżentanti tal-Kunsill Lokali ta' Ħalkirkop. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li dan il-proġett huwa eżempju ċar ta' kif art li seta' tiġi żviluppata inbidlet fi spazju miftuħ għal familji u residenti. Il-perit tal-proġett Cheryl Camilleri esprimit is-sodisfazzjon tagħha li dan l-ispazju issa qed jitgawda mir-residenti ta' Ħalkirkop.
Illum qegħdin fi ġnien il-Koppin ġew Ħalkirkop, hija żona li kienet skedata għall-iżvilupp ġo parti urbana f'Ħalkirkop li aħna trasformajniha fi ġnien. Għamilna ġibjun, użajna materjali riċiklabbli, ġifieri anke l-passaġġi magħmulin minn materjal riċiklabbli u ma skavajniex għalih, allura kollox qiegħed fuq l-art. Is-Sindku ta' Ħalkirkop Matthew Aġuż-Żammit qal li dan il-proġett huwa pass importanti għall-lokalità e kif jagħti lir-residenti spazju ġdid fejn jistgħu iqattaw ħin ta' kwalità f'ambjent aktar nadif u miftuħ. Aħna se nħallu l-kaxxa ta' Malta mimlija għal uliedna. Dan intqal mill-kandidata Laburista Rozjen Kutajjar waqt li indirizzat il-Masri li Laburista fix-xahar Għawdex bħala parti mill-kampanja elettorali bit-tema Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Kutajjar bdiet id-diskors tagħha semmi kif qabel Għawdex kellu ekonomija staġnata, però bis-saħħa ta' Gvern Laburista f'dawn l-aħħar snin din il-gżira issa għandha mutur ekonomiku b'saħħtu. Hi qalet li nhar il-Ħadd se niċċelebraw jum l-Omm, jum li din is-sena differenza għaliex il-Partit Laburista qed jipproponi numru ta' proposti li jolqtu direttament lill-omm. Fosthom hemm iż-żieda fil-lif tal-maternità u l-bonus għal kull wild ġdid fil-familja. Nhar il-Ħadd li ġej huwa jum importanti il għaliex ser inkunu qed niċċelebraw jum l-omm. L-omm illi tagħmel tant u tant sagrifiċċji u li tħobbna mingħajr kundizzjonijiet. Dan huwa jum importanti ħafna illi din is-sena għandu sinifikat iktar importanti. Hekk kif waqt din il-kampanja elettorali qegħdin invaraw proposti illi joqtu direttament lill-ommijiet, lill-familji, imma wkoll l-tfal. Kutajjar temmet tgħid li l-Partit Nazzjonalista m'għandux viżjoni għal pajjiżna, għal kontrarju tal-Partit Laburista li se jħalli il-kaxxa ta' Malta mimlija. Sa dan it-tant waqt l-istess attività tkellem ukoll il-kandidat Laburista Deo De Battista fejn faħar it-tmexxija qlija ta' Roberta Bela u wasaq li l-Prim Ministru jħares id-denni taċ-ċittadin u jwettaq il-ġid tant li Gvern Laburista fl-aħħar snin ħoloq middle class ġdida. De Battista qal li l-Partit Nazzjonalista jdumi maqdar proġetti li wettaq Gvern Laburista minkejja li dawn l-istess proġetti ħallew ġid kbir fl-ekonomija Maltija u Għawċija u qal li l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar 13-il sena ma solvix il-problema tal-finanzi tal-partit. Aħseb u wara kemm se ħsieb il-finanzi tal-pajjiż. Imma daw f'da 13-il sena x'għamlu? X'għamlu f'da 13-il sena? Ħlief bidlu l-leaders u bidlu l-uċuħ. U kellhom problema waħda. Problema waħda biss kellhom. Ma solvewix. Il-finanzi tal-partit. Problema waħda, ma solvewix. Aħseb wara kemm jistgħu jagħtu pariri fuq il-finanzi tal-pajjiż. Il-kandidat Laburista temm ħeġġeġ biex fit-30 ta' Mejju kulħadd joħroġ jivvota lil kandidati kollha tal-Partit Laburista. Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela żaret lil Karl Vella Foundation li tipprovdi appoġġ psikoterapeutiku lil familji li qed jiffaċċjaw mart serju jew telf ta' persuna għażiża bla ħlas lil persuni ta' kull età. Dan jinkludi terapija individwali u fi gruppi, programmi psikoedukattivi, sapport emozjonali u għajnuna edukattiva. Fost il-programmi li toffri l-Fondazzjoni Karl Vella hemm The Wellness Pod li appoġġja tfal u adolescenti billi toffri sessjonijiet terapeutiċi kreattivi u Because You Matter li jipprovdi appoġġ emozjonali u psikoloġiku lil pazjenti u carers li jkollhom bżonn trattament barra minn Malta. Dr. Bela faħret il-ħidma mwettqa minn organizzazzjonijiet bħal Karl Vella Foundation u sostniet li dan ix-xogħol juri kemm il-ħarsin tas-saħħa mentali u l-appoġġ lil familji huwa fil-qalba tal-prijoritajiet nazzjonali, jekk kif il-kura qed issir dejjem iktar aċċessibbli, kreattiva u umana.
Mart il-Prim Ministru saħqet li l-Partit Laburista jibqa' impenjat li jwettaq aktar inizjattivi li jqedu lil bniedem fiċ-ċentru tal-ħidma tiegħu u li jkompli jassigura soċjetà b'saħħitha fejn kulħadd jilħaq il-potenzjal tiegħu. Il-proposti tal-Manifest Int Malta huwa proprju mfassal f'din il-viżjoni bil-mira studjata li pajjiżna jilħaq titjib ta' aktar minn 25% fil-well-being tal-Maltin u Għawċin. Iż-żjara hawnhekk f'Karl Vella Foundation tfakkarna kemm ix-xogħol fil-qasam tas-saħħa mentali huwa essenzjali. Sa mis-sena 2014 il-Fondazzjoni Karl Vella offrit għajnuna lil tfal u adolescenti li għaddejjin minn mumenti diffiċli. Il-qasam tas-saħħa mentali huwa essenzjali u l-Partit Laburista huwa hemmhekk biex jappoġġa il-kull min jaħdem biex ipoġġi lill-bniedem fiċ-ċentru tal-ħidma tas-saħħa mentali. Hekk kif il-kampanja elettorali tinsab fl-eqqel tagħha, l-appuntament il-kbir li jmissa l-Partit Laburista se jkun propju l-ħadd 10 ta' Mejju fit-triq il-Kottonera ħdejn il-kumpless sportiv tal-Kottonera mill-4:30 ta' wara nofsinhar il-qudiem. Din l-attività se tkun ikkaratterizzata bi spettaklu ta' divertiment qabel il-qofol jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela. F'dawl ta' din l-attività, One News tkellem mal-kap tal-komunikazzjoni u kellim tal-Partit Laburista Norma Saliba, fejn spjegat li minkejja li l-ħadd huwa jum l-om, il-Partit Laburista xorta waħda ħaseb għall-pubbliku biex joħloq atmosfera ta' festa ċelebrattiva. Ħajkonna divertiment għal dawk li ħajkun qegħdin jattendu, bla dubju ta' xejn din hija stedina il-daw kollha illi iridu wkoll jgħaddu messaġġ ta' appoġġ lilna bħala partit illi kif qed jaraw qegħdin noħorġu ta' kuljum bi proposti differenti illi qed jilħqu lill-familja kollha. Itemmed b'appella l-pubbliku sabiex il-ħadd kollettivament kulħadd jingħaqad ħdejn il-kumpless sportiv tal-Kottonera. Jiena nħeġġeġ il dawk li qegħdin iseguna sabiex ikunu magħna il-Kottonera. Dan huwa it-tieni mass meeting ta' din il-kampanja, morna l-Kottonera, nafu kemm il-nies tal-Kottonera iħobbu wkoll dawn it-tip ta' attivitajiet, rajna ftit ilu wkoll li żgħażagħ iniedu propju l-kampanja tagħhom mill-Kottonera għaliex le għada issa għandna stedina miftuħa għal kulħadd. Iż-żgħażagħ, l-anzjani, il-familji, daw kollha li jixtiequ jingħaqdu magħna għada l-invitu huwa miftuħa l kulħadd għal triq il-Kottonera eżatt ħdejn il-kumpless sportiv tal-Kottonera. L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Moody's ikkonfermat għal darb'oħra ir-rating ta' Malta bħala A2 waqt li kkonfermat rating stabbli għal pajjiżna. Dan jinkuntrasta ma' numru ta' pajjiżi Ewropej fosthom l-Awstrija, Franza, il-Polonja, l-Ungerija u Rumanija li għandhom prospetti negattivi fuq ir-rating tagħhom. L-esperti tal-Moody's sostnew li rating ta' pajjiżna huwa dovut għal strong trend growth, a moderate burden, a generally sound institutional framework, and limited exposure to event risk. Fid-dawl ta' reżiljenza ekonomika ta' pajjiżna l-esperti tal-Moody's sostnew li l-impatt tal-konflitt fil-Lvant Nofsani se jkun limitat u Malta se tkompli tikber kważi d-doppju tal-medja Ewropea. Fattur importanti wara dawn huma s-sussidji tal-enerġija. Intqal li minkejja s-sussidji tkabbir ekonomiku b'saħħtu flimkien ma' titjib qawwi fil-ġbir tat-taxxi se jwassal għal deficit anqas. Il-pis tad-dejn huwa mistenni jkompli jonqos ukoll u jibqa' taħt is-60% tal-ġid nazzjonali. U mannutaw ukoll kif il-gvern jagħtieħu passi biex itejjeb il-governanza u l-ġlieda kontra l-korruzzjoni. Brabta ma' dawn ir-ratings pożittivi, il-Prim Ministru Roberta Bela sostna li fil-waqt li 5 pajjiżi tal-Unjoni Ewropea għadhom kif ingħataw prospetti negattivi fuq il-klassifikazzjoni tagħhom minn Moody's. L-Aġenzija Internazzjonali affermat mill-ġdid il-prospetti stabbli ibbażati fuq it-tendenza qawwija ta' tkabbir ekonomiku Malti, dejn moderat u qafas istituzzjonali b'saħħtu.